Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Gigi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Kif intom? Ismaqtaw li naqra l-kurżità. Qatt ħaristu lejn xi għasfur jew xi farfet li jkun qed itir fis-sema u tixtiequ li tistgħu ttiru intom ukoll? Jien iva. Ntiru aħli ntiru hija waħda mill-isbaħ ħolm li jista' jkollna. Imma aħna m'għandniex ġwiena, allura ma nistgħux intiru bħala safar jew bħall insetti li jtiru. Imma żomm ftit. Għalkemm ma nistgħux intiru bħala safar, għandna qawwa speċjali li tista' toħodna kull imkien. Tafu x'inhi? Din hija l-immaġinazzjoni. Bl-immaġinazzjoni nistgħu nippretendu li aħna kwalunkwe ħaġa li rridu. Nista' nkun pilota u ntir ġo ajruplan, jew nista' nkun astronaut u ntir lejn l-ispazju, nista' wkoll nkun kwalunkwe kreatura li ttir. Wii, jarani, qed intir! Il-ħbib tagħna qed jistrieħu fuq il-ħaxix quddiem ir-razzett. Qed iħarsu lejn is-sema, jieħdu gost jaraw is-sħab miexi bil-mod. F'daqqa waħda, farfett ikkoloriti tir minn fuqhom. U fil-għoli fis-sema jaraw għasfur għaddej il fuq. Kemm hu sabiħ li ttir, qed jgħidilhom Gigi. Jien irrid intir ukoll. Qabes Tetu mimli enerġija. Tetu ddeċida li jrid jilgħab daqs li kieku qed itir hu wkoll. Fetaħ dirajh bħalli kieku huma ġwienaħ kbar. Beda jiġru jidur lawn u lemm. Qed jagħmel il-ħosta magna. Vrum! Tetu qed jimmaġina li hu ajruplan. Qed itir fis-sema. Qed idur u jdur. Jgħaddi minn bejn is-siġar. Zizi qed tieħu gost tara lil Tetu u tiddeċiedi li tingħaqad miegħu. Imma hi mhux se tkun ajruplan. Zizi hija farfett ħafif u kolorit. Ara kemm hi ħelwa, qed ittir bil-mod minn fjura għall-oħra. U issa, ara min ġej? Ġej Gigi. Gigi mhux ajruplan u lanqas farfett. Gigi qed jaħseb li hu naħla żgħira, paġla u mimlija enerġija. Qed jagħmel ħosta bżz bżz u jtir minn post għall-ieħor. Ejja nilagħbu logħba ma' Zizi. Se turikom ritratt ta' xi ħaġa li ttir. Imma r-ritratt se nurjulkom biċċa biċċa. U intom tridu taqta'u x'qed taraw. Lestin? Ara, se tikxef l-ewwel kaxxa. Dan ikun qiegħed fl-ajru u għandu ġwienaħ kbar ħafna. Imma mhux kreatura ħajja. Tajtuh jew le? Ħatikxfilkom it-tieni kaxxa ara. Dan jgħin lin-nies jaslu minn post għal ieħor. Tafu x'inhu? U żgur li tafu x'inhu. Ajruplan. L-ajruplan għandu ġwienaħ kbar biex itir fl-ajru u jieħu lin-nies minn post għal ieħor. Lesti għall-istampa li jmiss. Tikxef l-ewwel kaxxa. Din il-kreatura tenx fis-sema u ttir fil-għoli ħafna ħafna. U minn hemm fuq toqgħod attenta, tħares l-isfel
biex tilmaħ l-ikel li tkun trid tiekol. Qed tarfuha? Ħadd ikxef it-tieni kaxxa. Dan it-tip ta' għasfur għandu ġwienaħ kbar ħafna u għandu l-munqar tiegħu tgħid kemm hu b'saħħtu. Tafu x'inhu? Ajkla! L-ajkla ttir fil-għoli. Il-laħwa kemm qed nieħu gost tfal. Jien meta nkun naqra kwieta d-dar, inħobb nagħlaq ftit għajnejja u noqgħod nimmaġina ta' kollu li nixtieq. Pereżempju ġieli nimmaġina li qiegħda ħdejn il-baħar. Jew ġieli nimmaġina li qiegħda l-fuq u l-fuq u l-fuq fis-sema xi pjaċir. Użaw l-immaġinazzjoni tagħkom biex tkunu kwalunkwe ħaġa li tixtiequ. Ara, nippruvaw xi ħaġa flimkien. Jien se nagħmel mossa u intom se tagħmlu bħali. Isa tfalija. Qumu minn hemm ħanagħmluhom flimkien. Mela. Niftħu dirajna tnejn, dritti dritti, u nimmaġinaw li aħna ajruplan. Issa. Nerġgħu niftħu dirajna u nxejruhom bil-mod il-fuq u l-isfel. U nimmaġinaw illi aħna farfet, intiru nola u ninżel fuq il-fjuri. Mela issa, nerġgħu niftħu dirajna, nolluhom ħafna l-fuq u niżluhom l-isfel u nimmaġinaw li aħna ajkla kbira u qed intiru fl-għoli. Jien ajkla kbira, okej? Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ciao.